Daphne Caruana Galizia hija waħda mill-persuni li fi żmien li Simon Busuttil kien imexxi ċ-ċentru informazzjoni dwar id-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea l-MIC ħallas bħala waħda mill-konsulenti tiegħu. Mhux magħruf preċiżament x'kienet il-konsulenza li Busuttil kien jieħu mingħand Caruana Galizia u mit-tarif disponibbli lanqas huwa ċar jekk Busuttil qabbaġġ lil Caruana Galizia b'direct order jew sejħa għall-offerti. Però jirriżulta li f'perjodu ta' ftit xhur biss, Daphne Caruana Galizia ħadet ma' 18,000 euro. Għax għal Busuttil, Caruana Galizia hija persuna importanti ħafna. Minkejja l-imċanfra fir-rapport tat-telfa elettorali tal-Partit Nazzjonalista, illum hija parti integrali mill-kampanja tal-istess partit. Deputati jikkwotaw artikli tagħha fil-Parlament, mid-Dar Ċentrali għaddula t-tarif biex tikteb fuq in-nies u saħansitra li r-rwol tagħha jkun diskuss fil-laqgħat ta' strateġija tal-Partit Nazzjonalista. Caruana Galizia ma kienx l-unika li tixed kif meta fit-tmexxija Busuttil jaġixxi ferm differenti minn kif jitkellem. Għax meta Simon Busuttil kien il-kap tal-Malta EU Information Center, daħal miegħu sbatax il-persuna ta' fiduċja tiegħu barra miċ-ċivil. Ħafna minnhom jispiċċaw f'impjiegi brabta mal-Partit Nazzjonalista u saħansitra kandidati. Intant, din l-informazzjoni ħarġet minn mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Silvio Xkembri lill-Ministru Helena Dalli.